Jisimni Elena, għandi 25 sena u għal minn forsi ġili mar il-Polonja konni sija l-bot minn Krakowja. Ta' Pollakka li jina ġew minn familja tradizjonalment kattolika u nista' ngħid li għandi 3 ommijiet. L-om bioloġika tiegħi li metet biss 6 ġimgħat wara twelid tiegħi. Barbara, il-mara ta' missieri u fuq kollox Marija, ommi tas-sema li nħobb bla qies. Jekk forsi hemm kelma li forsi tiddiskrivini hija nerd għaliex ġenwinament ħabbejta l-iskola. Tant li ta' eta żgħira kont ġejt mogħtija scholarship biex nistudja l-Ingilterra. Xtaqt ħafna li nistudja l-mediċina ġewwa Oxford, imma ma ġejtx milquha. Fl-istess ħin, erġa' ġejt lura f'pajjiżi fejn tħarriġt fl-inġinerija kimika. Madankollu, first things first, l-istudju qatt ma kien jieħu post il-quddies. Ta' sikwit kont issibni nkanta jew indoq il-gitarra, jekk mhux f'xi parroċċa, f'xi pellegrinaġġ, u jekk mhux f'xi pellegrinaġġ, mnejn issibni mitlufa f'xi diskursata ma' chaplaincy jew nejn fil-Caritas. Full time imbagħad kont naħdem bħala flight attendant mal-Wizz Air. Ma nafx kont xi darba xogħol ftitira lejn Malta. Naf żgur illi s-safar inħobbu wisq. Jekk nara xi esperjenza ta' volontarjat jew muntanja li qatt ma tlajt, mhux se naħsibha darbtejn biex nivvjaġġa. Nistajjel li kulħadd sema b'World Youth Day. U forsi ħut minnkom kontu f'pajjiżi fl-2016. Ix-xogħol għal World Youth Day kif nimmaġina li ġa tafu jaf ikun biċċa u ġieħ ta' ras minn aspett loġistiku. Fil-parroċċa tiegħi minħabba l-ġen kienu nqalgħu xi ftit problemi u fl-aħħar ftit kienu talbuni biex nikkoordina gruppi minn pajjiżi differenti li kienu ġejjin jgħixu magħna. Kont parroċċana, naħdem fil-linja tal-ajru, niddaqa' ma' diversi barranin, nifhem b'lingwi differenti, ma tantx stajt ngħid le. Al kontrarju niftakarni kontatlu iva minn qalbi l-kappellan. Thankfully, irnexxieli nieħu l-lif kollu. Kienet esperjenza mill-isbaħ u li ġrad biss f'ġurnata pjanar. Nista' ngħid illi kienet tal-ġen f'kull sens. Jekk smajtu World Youth Day mela b'summer camp smajtu wkoll. Ftit ta' snin ilu konna naqqadna 100 volontira lajċi mill-Polonja kollha. U ħsibna biex qabel ma nibdew da' servizz missjonarju niformaw ruħna spiritwalment għal sena. Ma tistax tagħti minn dak li m'għandekx? Le. Fost il-pajjiżi li mort b'ħidma volontarja, mort l-Ungerija, ir-Rumanija u post li ċertament ħalla marka f'ħajti u iż-Żambja. Il-faqar kont missu bidejk, familji bil-ġuħ, tfal fit-triq. Apart il-bżonnijiet bażiċi tagħhom bħall-ikel, jien personalment kienet l-għena tiegħi li nallimhom xi ftit Ingliż, Mezz u fuq kollox xi siltiet mill-Vanġelu. Kont immissija darbtejn li Żambja ma kienx l-iktar post sigur, imma l-impulsi tiegħi li mmur kienu ħafna kbar mill-biżgħat. Il-mission statement tiegħi danu ġejt mogħtija ħafna minn Alla, ħafna abiltajiet u talenti, dawn imma mhumiex f'ħajti biex jaqdu lili, qegħdin għandi biex bihom naqdi l-ħaddieħor. 9 snin ilu, fl-2017, b'din l-istess filosofija f'ħajti, kont ħadt id-deċiżjoni li mmur 6 xhur missjoni fil-Bolivja, l-Amerika t'isfel. Biss m'għadhomx iktar minn xahar. Għax hemm ġara dak li qatt ma stennejt. Inserta kien hemm raġel li daħal biex jisraq l-orfanatrofju. L-aħħar li rajt kien lilu joqrob lejja b'sikkina f'idejh. Dak kien il-bidu ta' vjaġġ differenti. Imma xewqti baqgħet waħda. X'rigal jista' jkollok ikbar mill-għarfien ta' Alla? Xejn, imma dan ma tistax iżommu għalik. Ridt u għadni rrid inxerdu. Jekk hemm xi mod li bih tista' tgħin tgħallem xi ħaġa li xi ħadd ieħor li għadu ma jafx, tqanqal bisima, titlif xi ċans u għejx il-mument.